Jismu Carmelo Ċantar ir-raġel ta' 72 sena li qed ikun interrogat mill-pulizija bħala suspettat ewlieni b'rabta mad-delitt doppju li seħħ fir-Rabat, preċiżament fiż-żona magħrufa bħala tal-Kunċizzjoni. Ċantar, imlaqqa mid-Durga, kien arrestat viċin supermarket fil-Mostà satejn wara li seħħet l-isparatura fl-Eliqi fil-limiti tar-Rabat. L-anzjan kien ħarab mill-post tad-delitt b'vann u twaqqaf mill-pulizija wara tfittxija estensiva li kienet għaddejja għalih. Jirriżulta wkoll li s-center li ntuża fid-delitt instab fil-vann tal-allegat qattiel dan fil-waqt li hu matul il-lejl ittieħed l-isptar. Apart minn hekk sar magħruf li ż-żewġ vittmi tad-delitt doppju li seħħet tlieta huma Dennis Mifsud ta' 51 sena mis-Siġġiewi u Anthony Aġus ta' 57 sena mir-Rabat illi nqatlu fl-isparatura li seħħet tard it-tlieta fil-għaxija. Kienet news illi tlieta stess żvela li l-vittmi huma t-tifel tas-sieħba tal-anzjan li spara u r-raġel tat-tifla tagħha. Il-familja għandha l-Eliqi bis-swit din il-kappella u jidher li l-qtil huwa eskalazzjoni ta' battibek jaħraq f'din il-familja. Il-Maġistrat tal-Assa Ġew Mifsud qed imexxi inkjesta dwar dan id-delitt doppju li huwa t-tieni każ ta' omiċidju din is-sena. U waqt li ma naqsux il-messaġġi ta' solidarjetà lejn din il-familja fuq il-midja soċjali ċirkola filmat illi tefa' dawl fuq il-kommozzjoni li nqalet malli seħħ dan il-qtil doppju, partikolarment fost dawk li kienu fil-kappella tal-Kunċizzjoni. Ir-raġel li wettaq l-isparatura qed ikun interrogat u mistenni jitressaq il-qorti l-ħamis. Intant sar magħruf li l-aħħar tislima lil Dennis Mifsud, wieħed mill-vittmi, se tingħata nhar il-ġimgħa li ġej fit-3:30 ta' wara nofsinhar fil-Knisja Parrokjali tas-Siġġiewi.